L-ammont jiżdied ta' każi rappurtati f'midja diversi madwar lejbien u tbabis ta' provi fil-qorti stess u issa anke fl-anses ikompli anqal tħassib u dubji serji dwar il-proċess tal-ġustizzja f'pajjiżna li diġà għala daqqiet kbar fl-aħħar snin. Jitolbu wkoll li xi ħadd jew xi wħud jerfgħu ir-responsabbiltà. Dawn kienu l-kummenti li għamel il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq NetLive dwar l-aktar każ riċenti ta' ejbien ta' provi. F'5 snin ma kinux biżejjed biex insibu kummissarju ta' pulizija li ħsieb illi għalaqas l-assa hija sejf, mhux li mill-assa joħorġu dawk li jridu jaċċertawna bis-sigurtà tagħna, mela f'livell ta' ministeru f'livell politiku hemm ir-responsabilità x'tintraf. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li żgass fassa diġà hu minnu nnifsu gravi imma qar minn hekk u l-fatt li provi f'każijiet fil-qorti ebu jew insterqu fi-ġraja li tkompli tnaqqas il-fiduċja diġà baxxa fil-proċess tal-ġustizzja. Il-kap tal-Oppożizzjoni spjega dan mhux każ waħdu u jkompli ma' sensiela sħiħa ta' ejbien u tbabis ta' provi. Jeħtieġ li l-qasam tal-ġustizzja jittieħed bis-serjetà sostna Adrian Delija. Irridu nibqgħu naraw l-istituzzjonijiet tagħna jitkissru, jitnawru. Għandna gvern li sistematikament qed jagħmel minn kollox biex dal-pajjiż iġibu mingħajr ġustizzja. Hekk qed naraw. Il-Partit Nazzjonalista ħibqa' jitkellem fuq dawn l-affarijiet, jgħidu x'jgħidu n-nies aħna ħannibqgħu ngħidu fejn hemm il-ħażin, ħanibqgħu nuru waslu dawn il-każijiet. Adrian Delija qal li dawn huma każi gravi fejn il-proċess tal-ġustizzja qed ikun korrott u staqsa min se jerfa' r-responsabbiltà fil-gvern u x'fiduċja jista' jkollhom in-nies fil-qrati u fil-korp tal-pulizija jekk mill-qalba tagħhom jgħibu provi f'każijiet gravi. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li dan it-tbabis u ejbien ta' provi mill-qrati u mill-anses jitfadel skur ħafna fuq is-sistema tal-ġustizzja tagħna u sejjaħ biex pajjiżna jibni mill-ġdid il-fiduċja fis-sistema tal-ġustizzja li f'dawn l-aħħar ftit snin qalet daqqiet qawwijin.